Laqda volontarja il-Miliet fix-Xara qed tfakkar l-20 anniversarju mit-twaqqif tagħha b'wirja ta' arti moderna u kontemporanja tal-Misteru tal-Miliet interpretat f'diversi forom ta' arti anke minn żmienna. Dan qed isir fl-istess waqt li l-għaqda baqgħet tħares l-għan prinċipali li għalih twaqfet, dak li tippromuovi d-drawwa tal-presepju fil-familji u f'membri ta' kull età waqt li tħeġġeġ li dawn ix-xogħlijiet jintwerew fil-pubbliku. Taħt saqaf wieħed f'Galerija tal-Arti fi Vjal it-8 ta' Settembru fix-Xara hemm miġbura xogħlijiet ta' 30 artist Malti u Awċi, kif jispjega l-kuratur tal-wirja l-artist Viktor Aġus. Dawn kollha flimkien qegħdin ikomplu jagħtu bixra iktar wiesa ta' x'inhu l-Miliet Awċi u Malti manka x'inhu x-xena tal-nattività b'mod ukoll ta' arti kontemporanja li toħloq dialogu li anka iġġiel dak li jkun jaħseb jirrifletti u jsaqsi aktar. Hawn varjazzjoni ta' ċeramika, skultura fl-injam, pittura, xogħlijiet differenti anka ta' inċiżjoni. U dan ikompli iżewwa il-kalendarju kulturali f'Għawdex fil-Miliet. Il-kuratur spjega illi ħafna mix-xogħlijiet ġej minn kollezzjonijiet privati u qed jintwerew flimkien għall-ewwel darba. Fost it-temi esebiti fil-pittura u l-iskultura hemm l-unzjata u l-viżitazzjoni, il-presepju fuq linji moderni, il-vuċi imsikta ta' trabi u l-innoċenti u trabi b'faxax imċabsa bid-demm tal-vjolenza f'postijiet fejn hemm il-gwerer u l-konflitti. Dawn ix-xogħlijiet artistiċi moderni u kontemporani se jibqgħu esebiti sal-ewwel jum tas-sena l-ġdida.